L-aħħar tax-xahar li għadda fuq Gazzetta Lokali, Tonio Fenech kien qal li l-Madonna tinsab imweġġa għaliex pajjiżna qed jikkunsidra li jdaħħal id-divorzju. Kien qal ukoll li l-Maltin messhom ma marrux għal purċessjonijiet tad-duluri jekk ma ridux jisimgħu kliem kontra d-divorzju. Ħafna kienu xxukjati bid-dikjarazzjonijiet tal-Ministru tal-Finanzi. Imma mhux l-istess Lorenz Gonzi li ma jara xejn ħażin li Ministru fi-Stat Laik jitkellem dan il-mod. Ħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, palma Tonio Fenech esprima dik l-opinjoni, ħadd ieħor esprimja wkoll u jidhir lija xi ħaġa pożittivi. Niddejja anzi li kulħadd irid jipprova jalaq ħalq il xi ħadd illi għandu xi opinjoni kontra divorzju. Dak hu żball kbir, anzi ninsisti li l-mezzi tax-xandir, inkluż is-Super One irid ngħid illi s'issa ma tidhirx li qed tagħti l-opportunità biżejjed lil min hu kontra divorzju. Il-ħadd li għadda l-Prim Ministru ma disassoċjax ruħu lanqas mill-użu tal-wiċċ ta' Kristu fuq il-billboards kontra dħul tad-divorzju.